Il-ħadd wara nofsinhar laqda TeamStart organizzat it-tieni attività ta' klina f'dan ix-xahar. Din id-darba fiż-żona tal-Virtu fir-Rabat blan li jitnatfu postijiet rurali minn skart li jintrema bir-responsabbilta. Net News kellem mal-President ta' TeamStart Yves Borg Bonello li spjegat aktar dwar din l-inizjattiva li ġabbret numru sabiħ ta' żgħażagħ biex jgħinu f'dan it-tindif. Nħossu li l-kwestjoni tal-ambjent jrid ikun fuq il-forefront biex inkomplu nittibu u nejnu dal-pajjiżi ta' tinħobbu. Borg Bonello kompli tgħid li dan mhux l-uniku għan ta' din l-inizjattiva. Daw il-cleanups qed niġbru id-donazzjonijiet għal dar merħba bik għaliex f'daw l-aħħar 3 xhur kien hemm aktar minn 400 każ rapportati ta' violenza domestika u daw il-każijiet li huma rapportati faċilment numru tista' tkun ħafna akbar. Preżenti fost l-oħrajn kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek, akkumpanjat minn Martu Meri u liedu Nilu Marija, u faħħar l-impenn ta' TeamStart li b'inizjattiva bħal din qed itennu l-impenn favur l-ambjent ta' madwarna. Dawn huma l-inizjattivi taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista, dan huma l-inizjattivi taż-żgħażagħ Maltin illi jridu illi jagħmlu lil pajjiżhom aħjar. Hemm bżonn illi nitalmu, nedukaw aktar ruħna biex l-ewwel ħaġa jista' jkun ma nħammġux. Imma jekk hemm min iħammeġ ejjew kollha flimkien innatfu wara ħadd ieħor. Preżenti wkoll għadd ta' deputati, kandidati, uffiċjali u kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonalista.